18 ta' Novembru, id-dedikazzjoni tal-Bażilika ta' San Pietru u ta' San Pawl. Hemm tradizzjoni li tgħid li l-Papa San Anakletu, it-tieni Papa li laħaq wara San Pietru, bena żewġ kappelli, waħda fuq il-qabar fejn kien hemm midfun San Pietru taħt l-għolja tal-Vatikan f'Ruma u oħra fuq il-qabar fejn kien hemm midfun San Pawl ftit il-barra minn Ruma fit-triq lejn il-belt ta' Osita. Fis-sena 326 Kostantinu l-Kbir bena knisja flok il-kappella li kien hemm fuq il-qabar ta' San Pietru li għal kważi 12 seklu baqgħet kważi l-istess. Magħha imbena palazz li serva bħala residenza tal-Papiet wara l-eżilju ta' Avignon. Biżmien din il-knisja saret żgħira wisq u fl-1506 il-Papa Ġilju II beda jibni l-Bażilika li hemm illum fuq il-pjani ta' Bramante. Damet tinbena 120 sena b'ħafna tibdil ta' pjanti u adattamenti l-aktar mill-Papa Pawlu V u minn Michelangelo. Din il-knisja msemmija għal San Pietru, illum magħrufa wkoll bħala il-Vatikan, hi l-akbar knisja fid-dinja, tesa' 50,000 u l-Papa Urbanu VIII ikkonsagra fit-18 ta' Novembru tas-sena 1626. Il-martirju ta' San Pawl ġara ftit kilometri il-bogħod minn dak ta' San Pietru fil-post ta' Equa Salvie, Tre Fonte, Tre Fontane, fit-triq Ostija u difnuh xi 5 kilometri l-bogħod. Anki fuq il-qabar ta' San Pawl, Kostantinu kien bena knisja flok il-kappella li kien bena San Anakletu. Din il-knisja wkoll kienet saret żgħira u l-Papa San Iljun il-Kbir u l-Imperatur Teodozju bnew Bażilika floka li inħarqet fl-1823 iżda reġgħet inbniet mill-ġdid. Hija twila 400 pied u hija wkoll sabiħa bħal dik ta' San Pietru, ġiet ikkonsagrata mill-Papa Piju IX fl-10 ta' Diċembru tas-sena 1854, jumej wara il-proklamazzjoni tad-domma tal-Immakulata Kunċizzjoni, iżda il-kommemorazzjoni tagħha issir illum ma' dik ta' San Pietru. Għall-ewwel kien hemm kappelli żgħar, imbagħad inbidlu fi knejjes u llum hemm bażiliki kbar il-ġmil tagħhom. Dejjem akbar, dejjem isbaħ, dejjem aħjar. Hekk ukoll fil-perfezzjoni nisranija hemm 3 gradi. L-ewwel grad hu li tobgħod il-ħażen għall-imħabba ta' Alla. It-tieni grad li tagħmel il-ġid u t-tajjeb biex toġob lill-Alla. It-tielet grad huwa li tħobb lill-Alla għalih innifsu u l-proxmu għall-imħabba ta' Alla. Meta dawn il-bażiliki ġew iddedikati lill-Alla, Alla sab postu fihom biex jiltaqa' mal-poplu tiegħu. Huwa jsib postu f'kull santwarju, kbir jew żgħir, li l-bniedem jibni għad-unur tiegħu biex il-bnedmin isibu posthom. Ġesu jagħmel f'kull knisja u kappella u jagħmilha id-dar tiegħu biex ikun qrib tagħna ħalli jenna insibu postna. U meta nsibu postna ma nitilfuhx. Din hija l-missjoni tal-Knisja li tgħin il-bniedem jintaqa' ma' Ġesu li huwa t-triq, il-verità u l-ħajja biex il-bniedem ikun kapaċi iżomm postu fil-ħajja. Mela, ħanidħlu f'rabta aktar minn qrib ma' Ġesu u Ġesu iħejjilna post li jixraqilna. Kemm hija ħaġa kera meta f'ħajjitna ikonna waqtiet fejn ma nkunux inħossuna f'postna. Meta ma tkunx postok xejn ma jagħmlek kuntent u ma tkunx tista' ssib kwiet. Mhux faċli ssib postok fil-ħajja. L-esperjenza tiġdilna li rridu nimpenjaw ruħna sewwa, speċjalment meta nkunu għadna żgħar, biex meta nikbru insibu postna fis-soċjetà. Min-naħa l-oħra, il-fatt li tkun kbirt fis-snin mhux bil-fors ifisser li tkun sibt postok.
tant li hawn min sar adult u għadu ma sabx postu, u għalhekk il-ħin kollu għaddej minn ħaġa għall-oħra u jsir bħal a rolling stone gathers no moss. Barra minn hekk hemm min minħabba l-karattru tiegħu mhux kapaċi iżomm postu. Meta tkun għadek student normalment ikollok ix-xewqa u l-ispirazzjoni tiegħek li tistinka ħafna biex tasal issib postok, fis-sens li jkollok okkupazzjoni definittiva. Imma llum minħabba l-kunċett tal-mobilità anke fix-xogħol kważi ebda post ma joffri stabbiltà u sodisfazzjon biżżejjed u kapaċi nitħajru ngħaddu minn post tal ieħor. L-istess jiġri fir-relazzjonijiet affettivi. Qisna saret parti mill-kultura tagħna li wieħed jgħaddi minn relazzjoni għal oħra u mhux lakemm wieħed jasal biex jgħid li affettivament ikun sab postu. Sa ftit snin ilu meta wieħed kien jiżżewweġ kien ikun konvint li dak iż-żwieġ huwa postu, imma llum l-affarijiet inbidlu bil-kbir. Nosservaw li llum iż-żgħażagħ mhux qegħdin jiżżewġu ta' età żgħira għax iridu żmien biex jikkonvinċu ruhom li posthom ikun f'dik ir-relazzjoni partikolari. Fil-fatt ġili jiġri li meta żagħżugħ jidħol f'relazzjoni stabbli jibda jinħakem minn ċertu dubji, inċertezzi u beżat. Imbagħad hemm dawk li effettivament isibu posthom u jiżżewġu, imma l xi raġuni jew oħra jerġgħu jaqgħu jew iwaqqgħuhom minn posthom u għalhekk ikollhom jaffrontaw mill-ġdid dak il-proċess biex jerġgħu jsibu posthom. Hemm imbagħad dawk li jibqgħu ma jsibu posthom qatt fil-mod kif jaħsbu, jirraġunaw u jiddeċiedu, jew għax ikunu nieqsa mill-maturità, jew għax jinfixlu fil-ħsieb dajjef ta' żminijietna. Ir-relattiżmu tal-lum jagħmilha diffiċli li l-ħsieb tal-bniedem isib postu. Quddiem din is-sitwazzjoni tolqotni s-sentenza li nsibu fil-Vanġelu meta Ġesu jgħid li sejjer iħejjilna post fejn noqogħdu, Ġwanni kapitlu 14 vers 3. Fi kliem ieħor Ġesu qed joffrilna li jagħtina post fil-ħajja fejn aħna jkollna ħsibijiet ċari, tranquillità u serenità. Ġesu qed jgħidilna tħallux qalbkom titħawwat għax jien ngħinkom issibu postkom fil-ħajja. Ħafna drabi biex infittxu nsibu post tajjeb aħna nagħmlu proġett li naħsbu li jista' jwassalna f'dak il-post. Nippruvaw niksbu għarfien sħiħ, ċert u veritier li jenna niżguraw il-post li nixtiequ. Imma Ġesu ma joffrilniex triq jew għarfien, imma joffrilna lilu nnifsu meta jgħid jiena hu it-triq u l-verità. Għalhekk biex isib postu n-nisrani m'għandux bżonn ta' roadmap jew xi damma ktieb bit-tarif, imma jeħtieġ li jidħol f'relazzjoni personali ma' Ġesu. In-nisrani li jrid isib postu għandu bżonn tal-persuna ta' Ġesu Kristu. Min jiltaqa' ma' Ġesu ikun sab it-triq u s-sewwa li jgħinuh iżomm postu fil-ħajja. Jiena ċert li fil-ħajja ġieli ltqajna ma' persuni li kienu sereni u f'posthom u dan għaliex f'ħajjithom kienu ltaqgħu ma' Ġesu. Min ikollu din il-laqa ma' Kristu għandu garanzija li f'ħajtu jħossu f'postu, anki jekk madwaru ikun hemm ħafna affarijiet li mhumiex f'posthom. Irridu nemmnu li jekk inħallu lil Ġesu jakkumpanjana anke jekk il-ħajja tagħna tkun f'ħafna biċċiet, naraw dawn il-biċċiet jaqgħu f'posthom. U inti, sibtu postok jew għadek qed tfittxu? Ippermettejt lil qalbek u lil ruħek jistrieħu f'posthom, jiġifieri f'min ħalaqhom għalih? X'post qed tagħti lil Ġesu f'ħajtek u fis-santwarju l-aktar intimu ta' qalbek? Il-mulej jista' jagħmel l-amara tiegħu fik għax f'ruħek isib post li toġbu? Din li ġejja hija talba ta' Sant Wistin. Inti mulejja li tagħmmar ġewwa fija, għamel insibuk għax qabel ma nsibuk ma nistriħux. Fik biss tinsab il-għena u l-mistriħ tagħna, int għamiltna għalik u Alla, u qalbna ma ssib qatt kwiet
jekk ma tistriħx fik. Amen.